It-toroq u l-pjazzett tagħna huma miżgħuda bi knejjes u kappellel li jiddominaw l-ambjent tradizzjonali tagħna. Fir-rokna li jmiss se nidħlu taħt il-qoxra ġeblija ta' dawn l-imqades u nagħtu ħarsa lejn l-ornamenti u l-oġġetti sagri ta' ġo fihom u lejn il-kliem li nużaw għalihom. Ir-riċerka tiegħi li għamilt ftit ta' snin l-Università ta' Malta hija dwar l-oġġetti u l-ornamenti sagri fil-knejjes. Peress li għamilt żmien twil jiena u għadni ngħin fil-Knisja, iddeċidejt li nuża dan is-suġġett għat-teżi tiegħi fejn tajt lista sħiħa ta' oġġetti sagri li nsibu fil-Knisja u anke wkoll mhux biss ornamenti imma wkoll dawk relatati mal-ilbies tas-saċerdoti. Il-metodoloġija tiegħi kienet illi jiena ovvjament l-ewwel niżżilt dawk l-affarijiet kollha li bqajt niftakar u li kont naf jiena, u mbagħad dort fuq saċerdoti mill-Birgu u anke wkoll is-sagristan tal-Birgu u tani aktar dettalji ta' xi ornamenti li forsi ma semmejtx jew ma niżżilx. Kif ukoll l-istess għamlu miegħi dawn is-saċerdoti, ġifieri jiena mbagħad ħloqt il-lista kollha ta' dawn l-ornamenti u l-oġġetti sagri. Ħafna mill-kliem illi f'dan ir-reġistru bħal pereżempju ġilandra, impullozzi, jew inkella termini ta' affarijiet tal-Knisja bħal kapitlu, jew karti glorja pereżempju, huma kollha ġejjin fil-biċċa kbira tagħhom mit-Taljan. Huma kollha kliem illi ssibhom fil-lingwa Taljana. Allura ħafna minn daw il-kliem illi llum nużaw fil-Malti huma kollha ġejjin fil-biċċa kbira tagħhom mill-element Taljan. Permezz ta' riċerka sibt illi fil-Birgu it-termini kif huma nfissra mhux bil-fors huma użati l-istess f'parroċċi jew f'postijiet oħra f'Malta. Infatti din kienet parti mill-istudju tiegħi, jiena apparti r-reġistru ta' kliem li għamilt li jintużaw fil-Birgu tal-ornamenti u l-oġġetti sagri tal-knejjes, bat 3 postijiet differenti oħra f'Malta, dejjem bl-għajnuna ta' ħbib tiegħi li huma wkoll intiżi f'dan il-qasam tal-knejjes u l-ornamenti, wieħed mill-Belt, wieħed mill-Fgura u ħabib tiegħi ieħor mir-Rabat Għawdex. U segwejt magħhom kull kelma li jiena niżżilt meta kelli reġistru komplet u flimkien miegħi, ġifieri wieħed jiena ngħid il-kelma anke kif nippronunzja u huma jgħiduli, anke jiena bdejt norjhom ir-ritratt ta' dak li bdejt infisser, bdew jgħiduli il-kelma kif jgħiduha huma f'dawn il-postijiet u fejn jgħixu huma. Ħadd dawn il-postijiet għaliex il-Fgura hija pjuttost parroċċa moderna, allura mhux l-affarijiet kollha li nsibu fil-parroċċa tagħna fil-Birgu huma użati peress li hija knisja moderna huma użati fil-Fgura. Il-Belt li hija parroċċa viċin tal-Birgu hija parroċċa oħra fil-Port il-Kbir biex ngħidu hekk, il-Bażilika tal-Madonna tal-Karmlu u l-parroċċa l-oħra kienet ovvjament il-Katedral ta' Marija Assunta f'Għawdex. Allura jiena ħadd katedral, bażilika, knisja moderna nistgħu ngħidu hekk li nbniet riċentament u l-parroċċa tagħna. Allura kelli spettru wiesa' daqsxejn ta' parroċċi differenti u forsi hekk ukoll hekk kelli viżjoni differenti ta' kif jingħadu l-kliem f'dawn il-parroċċi. Pereżempju, kellem il-kelma kappa, dik li jilbes is-saċerdot f'xi barka sagramentali jew barki oħra. Fil-Belt Valletta pereżempju jgħidulha pluvjal. Jew kelma oħra bħal fjok. Aħna nużaw il-kelma fjok għal dak l-ornament li jkun armat fuq il-lampier fin-nofs ta' knisja. Hawn min jgħidlu loppa, pereżempju. Ġifieri kien hemm kliem illi jingħadu mod fil-parroċċa tagħna jew kif aħna mdorrijin bihom, imma f'postijiet oħra jingħadu differenti.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.